Miżerjament l-ġimgħat wara li attakka lill-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana għax dan ħeġġeġ lis settur privat biex ikun fuq qudiemnet fit-trasformazzjoni meħtieġa tal-ekonomija lokali, id-Deputat Nazzjonalista u kelliem ewlieni Nazzjonalista għall-Finanzi Jerome Caruana Cilja spiċċa jirredikola lilu nnifsu u jgħid l-istess ħaġa identika. Fil-fatt f'kitba fuq it-Times il-bieraħ, Caruana Cilja tenna li fermament jemmen li n-negozji għandhom ikunu fuq qudiemnet ta' din it-trasformazzjoni. Ir-rapportant dwar dan il-Gazzetta Kulħadd kif fakret li fit-19 ta' Settembru li għadda, Caruana Cilja u l-kollega Ivan J. Bartolo ħarġu bistqarrija jisħu li bi kliemu il-Ministru għall-Finanzi kienet jikkonferma li l-Gvern ħasel idejh mir-responsabilità li jiffaċilita l-bidla fl-ekonomija u minflok qed jittama li s-settur privat jagħmillu xogħlu. Issa bil-U-turn fil-ħsieb tiegħu, Caruana Cilja konferma biss dak li hu diġà pubblikament magħruf dwaru stess, primarjament in-nuqqas tarfien tiegħu fis-suġġett li waslu biex jagħżaq diversi drabi biex kompla jirredikola lill-Partit Nazzjonalista. Il-kulħadd fakret ukoll kif bħal dan iż-żmien sena ilu Caruana Cilja wkoll xaqab bid-dokument nazzjonalista ta' qabel il-budget. Il-pubblikazzjoni tal-Partit Nazzjonalista qabel il-budget kienet miżawda bi żbalji grassi waqt li ħareġ li l-partijiet sostanzjali minnha kienu letteralment ikkupjati minn dokumenti ppreżentati mill-imsieħba soċjali dak iż-żmien. Fil-fatt dak iż-żmien kien magħruf sew li d-dokument nazzjonalista ta' qabel il-budget kien sar b'ħafna għaġla u r-riżultat kien biss wieħed ta' kafkaf li żgur ma xi livell ta' oppożizzjoni serja. Fil-fatt id-dokument nazzjonalista li kien ippubblikat miżerjament ftit jiem biss qabel il-preżentazzjoni fil-Parlament tal-Budget 2023 mill-Ministru għall-Finanzi kien biss tassida sħiħa tant li l-medja indipendenti kienet spiċċat tiddiskrivih bħala mess, waqt li Bernard Grech kien ukoll kritikat li lanqasu ma kien jaf x'fih eżatt. Minn barra hekk l-istess dokument kien ikkritikat li għandu lingwaġġ infantili li huwa inkoerenti minn l-iżbalji minn żbalji tal-kitba għal kostruzzjoni ħażina tas-sentenzi u wkoll ir-repetizzjonijiet ta' miżuri proposti. Dak iż-żmien ukoll il-Partit Nazzjonalista kienet jaħseb li jagħmel numru ta' konferenzi tal-aħbarijiet biex joqgħod jitkellem dwar dan id-dokument, iżda spiċċa biex ma għamel xejn. One News kien żvela li l-Partit Nazzjonalista bidel il-pjani tiegħu wara li ħareġ li dan id-dokument kien mimli żbalji. Id-dokument ta' Caruana Cilja kien ħoloq anke konfużjoni u skumdità kbira fost id-deputati tal-partit. Mitlubin mill-ġurnalisti biex jispjegaw iżjed dwar dak miktub fid-dokument, deputati ma kinux kapaċi u referew biss li fil-jiem ta' wara kienu se jispjegaw xi ħaġa li qatt ma materializzat. Din is-sena wkoll tmiem xiel meta se jitressaq tal-dokument mill-Oppożizzjoni anke jekk għadta esponenti tal-imsieħba soċjali issa ilhom numru ta' jiem li resqu l-proposti relatati tagħhom f'dokumenti voluminużi li ġew pubblikati u ppreżentati lill-Gvern.